ċelebrazzjonijiet tal-Valletta 2018 fissru responsabilta għal-mijiet ta' persuni li matul dan l-avveniment storiku kellhom id-dmir li joffru sigurtà lill-eluf kbar li nġabru fil-belt kapitali Maltija. Bit-tħejjiet tal-Pulizija, l-Protezzjoni Ċivili u l-membri mis-settur tas-saħħa kienu ilhom għaddejjin għal-ġimgħat sħaħ biex jiġi assigurat li matul iċ-ċelebrazzjonijiet imur kollox kif pjanat u l-pubbliku jingħata servizz eċċellenti. Servizz li taw ukoll għad kbir ta' tobba u infermiera. Fil-fatt matul l-avveniment kien hemm il-preżenza ta' aktar minn 100 professjonist mediku li kienu stazzjonati f'żoni li twaqfu apposta b'numru ta' kliniċi. Fil-Pjazza Kastilja, Pjazza Tritoni, Pjazza San Giorgio, fil-Każin Malti, fil-Ministeru tas-Saħħa u fil-Palazz Presidenzjali. Dan fil-waqt li kien hemm ukoll 400 ta' professjonisti mediċi li kienu qed iduru mat-toroq tal-Belt Valletta b'vetturi elettroniċi biex jassiguraw li kull parti tal-kapitali tkun koperta. Apparti n-numru kbir ta' tobba u infermiera mill-Isptar Mater Dei, kien hemm ukoll għad-dispożizzjoni tal-pubbliku 30 volontier tas-Salib l-Aħmar. Wa News tkellem uħut minn dawn li fil-waqt li stqarru magħna li xtaqgħu l-kawdew iċ-ċelebrazzjonijiet mal-familjari tagħhom iħossuhom gburin li qdew dmirijiethom. Li tagħti parti mill-ħin tiegħek bħala volontarjat huwa xi ħaġa sabiħa ħafna li tik soddisfazzjon enormi fl-opinjoni tiegħi. I mean people in-nies jieħdu peċir ħafna li jaraw xi ħaġa li stess serħan il-moħħ palmu l-assoċjazzjoni tagħna. Aħna lina dan huwa dmirna. U għalhekk il-volontarjat tagħna nagħtu l-volontarjat biex ovvjament ikunu nistgħu nassistu il-dik il-persuna li ġiet vulnerabbli mingħajr ma tkun qed tistennija.